Fil-ħanut tal-arloġġar. Hemm arloġġi kbar u żgħar fil-ħanut tal-arloġġar, kollha jtektku bla waqfien biex iżommu l-ħin flimkien. Hemm arloġġ jurik x'ħinu bit-tisfira tal-kuku. Ma nafx kemm il-wieħed rajt mill-arloġġi ta' mal-ħajt. Tintanton bla telf ta' żmien ma' kull kwart tal-kol flimkien. Wieħed kellu dar antika, banġilu jdur ma' kull tektika. U xi 12 żveljarin li jqajmuk preċiż fil-ħin. U rajt ieħor arloġġ rari li jgħidulu tal-kampnari. Kien hemm numri mgerfxin, xe u vel kol ġo xulxin. Tik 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 tok tik tok, smajt qed jgħid grandfather clock. Imma mbagħad ma nafx smajt sew, tonnu f'daqqa bdew jejjew. U l-ħoss li kien jistordik beta jnaqqas mit-tektik. U f'salt immedjatament ħadu l-ħajja hekk f'mument u għed f'qalbi x'waħda din, ara naqra kemm sarħin. U mill-ħanut tal-arloġġar ħriġt inħaffef lejn id-dar. Imma bla ma jaf xejn, iż-żmien xorta baqa' għaddej.